L-ekonomija Awċija kibret bi 13.4% matul l-2022, din għalhekk immarkat it-tieni sena ta' tkabbir b'żewġ ċifri għall-Gżira Awċija. Minkejja l-biża' li l-pandemija setant id-daqqa ta' ħarta kbira lill-ekonomija Awċija minħabba d-dipendenza kbira tagħha fuq it-turiżmu, statistika uffiċjali tindika li fl-2022 l-ekonomija Awċija kienet tammont tal-valur miżjud totali ta' 713 miljun euro. B'hekk l-ekonomija kienet 16% ogħla mid-daqs tagħha ta' qabel il-pandemija. Dan it-tkabbir ġenera żieda ta' aktar minn 1900 impjieg fil-Gżira Awċija. Dan jindika li fil-waqt li t-tkabbir ekonomiku wassal għal ħafna aktar impjiegi, l-ammont ta' valur miżjud prodott minn kull ħaddiem żdied ukoll li jfisser xogħol b'livell ogħla ta' produttività. Il-biċċa kbira tal-espansjoni ekonomika kienet xprunata mill-beħ bl-ingrossa u bl-imnut, it-trasport u l-akkomodazzjoni u s-settur tar-ristoranti. Wara x-xokk tal-pandemija li kienet rant il-produzzjoni f'dawn is-setturi tonqos, iżda għandna sitwazzjoni mhux biss ta' rkupru, iżda ta' tkabbir fuq is-sitwazzjoni ta' qabel il-pandemija. Fl-istess ħin is-settur tal-manifattura kompla jespandi u ġenera aktar minn 10% ta' żieda fl-attività ekonomika. Is-settur tal-manifattura f'Għawdex kiber ħafna f'dawn l-aħħar snin, tant li l-valur miżjud gross fl-2022 kien qrib iż-żewġ terzi ogħla minn dak li kien fl-2018. Din hija d-doppju tar-rata ta' tkabbir osservata f'dan is-settur f'Malta. L-istatistika turi li l-biċċa l-kbira ta' tkabbir ekonomiku f'Għawdex matul dawn l-aħħar snin ma kienx ġej mill-kostruzzjoni. Fil-fatt kien hemm żieda sinifikanti fis-servizzi b'valur miżjud għoli. Pereżempju, servizzi professjonali għandhom produzzjoni ta' 8 miljun euro, meta 4 snin biss qabel din kienet eqreb lejn il-50 miljun euro. Bl-istess mod, il-gaming kważi rdoppja l 17 miljun euro. Is-settur tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni wkoll espanda bi kważi 10% għal kważi 25 miljun euro.